Il-Kummissarju għat-Tfal Pauline Micheli qed tipproponi li fiċ-ċentri għal ħarsien tat-tfal ikun hemm kameras tas-sigurtà filwaqt li jibdew isiru iktar spezzjonijiet għall-arrieda. Dawn is-suġġerimenti saru fid-dawl is-sena li għaddiet kien hemm madwar 60 rapport brabta ma' noqqasijiet f'ċentri għal ħarsien tat-tfal. Numru li jista' jkun meqjus żgħir meta wieħed jikkunsidra kemm qed jintużaw iċ-ċentri. Però Micheli saħqet li f'dan is-settur wieħed ma jistax jillaxka. Ikun aħjar kemm għall-carers infushom u kif ukoll għall-ġenituri, serraħ moħħ il-ġenituri li jkun hemm CCTV ħalli f'każ ta' rapporti serji b'mod partikolari ikunu jafu eżatt x'ikun qed jiġri mill-kameras għaliex kull rapport jista' jkun suġġettiv ħafna. L-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal diġà kellu sem importanti fl-aġġornament tal-istandards nazzjonali dwar iċ-ċentri ta' ħarsien tat-tfal u s-suġġerimenti li qed isiru jibnu fuq dan. Irġajna għenihom biex jiġu revised ħalli jilħqu l-ħtiġijiet tal-lum u biex nassiguraw li pereżempju in-numru ta' tfal allokati għal kull carer ikunu numri żgħar ma jeċċedux dawk in-numri li hemm fl-standards. Micheli spjegat li l-bżonn li jkunu aġġornati dawn l-standards inħass wara li kien hemm influss qawwi ta' nies li rridu jagħmlu użu mis-servizz offrut. Servizz li l-Gvern beda joffrih b'xejn u li wassal biex iktar nies, speċjalment nisa, jerġgħu lura fid-dinja tax-xogħol. La darba s-settur qed joffri iktar karrieri, il-Kummissarju tat-Tfal tisħaq fuq il-bżonn ta' aktar taħriġ. Inħossu li l-carers għandhom bżonn iktar in-service training u għandhom bżonn iktar żvilupp pedagoġiku għaliex jekk inti ma tkunx taf eżatt kif it-teorija, ftit teorija tal-iżvilupp tat-tfal titraduċiha f'logħob li jagħmel sens, mela allura ma tkunx qed tagħti l-aħjar u t-tfal ma jkunux qed jieħdu l-aħjar. Fl-aħħar mill-aħħar Micheli rrimarkat kif dawn ir-rakkomandazzjonijiet qed isiru fid-dawl iċ-ċentri ta' ħarsien tat-tfal għandhom l-iskop li jrawmu l-itfal minn età bikrija. Meta qegħdin imorru child care centers qed ikollhom logħob organizzat, qed jistrutturawlhom il-ġurnata, qed jieklu flimkien, qegħdin jagħmluhom tfal oħra u dan kollu qed jippreparahom għal ħajja barra mid-dar, mill-ambjent żgħir tad-dar.